Informazzjoni ġdida li ppreżentat l-Aqda Repubblika stess tgiddeb l-akkużi fi kwerela li fetaħ il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi u l-Aqda Repubblika kontra membri tal-Forzi Armati ta' Malta u l-Prim Ministru. Sa issa la Repubblika u lanqas il-kellim tal-Ġustizzja għadhom ma ħarġu l-ebda stqarrija biex jammettu li gidbu meta akkużaw lis-suldati lill-Brigadier Geoffrey Kurmi u lill-Prim Ministru Robert Abela biqtil tal-immigranti. Akkuża li l-pena li ita omor il-ħabs. It-Times irrappurtat li r-Repubblika war li akkużat lis-suldati b'attentat taqtil issettejt li kienet proċedura normali ta' salvataġġ meta s-suldati qalu lill-immigranti biex jitfu l-magna tad-dingi. Fil-fatt, informazzjoni preżentata minn min ressa il-kwerela stess turi l-allegat sabotaġġ ta' dgħajsa tal-immigranti ma kien xejn għal proċedura li ssir dejjem biex jissalvaw in-nies bejn sema u ilma. It-Times irrappurtat li saħansitra din l-evidenza ġiet ikkorroborata mill-11 soldat li huma membri tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52. Dawn l-iżviluppi ħarġu wara 5 ijiem minn meta bdiet l-inkjesta b'Jason Azzopardi u l-Aqda Repubblika ma jirtirawx l-allegazzjoni jew iresqu apoloġija. Fil-fatt One News infurmat li mill-ġimgħa fil-għaxija bdiet inkjesta u l-Pulizija flimkien mal-esperti tal-qorti taħt id-direzzjoni tal-Maġistrat inkwirenti Joe Mifsud baqgħu għaddejjin sa tard bil-lejl bl-istħarriġ tagħhom. Intant it-tlieta filgħodu l-investigazzjonijiet kienu ffukati fil-bażi tal-ajru tal-Armata fl-Airwing Kirkop. Għal ħabta tal-10 ta' filgħodu daħal il-Maġistrat Joe Mifsud li qed imexxi l-inkjesta sabiex ikompli bl-istħarriġ tiegħu. Fil-bażi tal-ajru kien hemm preżenti wkoll l-espert tal-qorti Martin Bajada u uffiċjali mill-Korp tal-Pulizija. B'kollox aktar minn 40 soldat qegħdin jiġu investigati fuq kwerela li fetaħ Jason Azzopardi. Fuq l-operazzjoni li Jason Azzopardi qed jgħaddi lis-soldati minn investigazzjoni ġie rrappurtat li l-Forzi Armati tajru l-ajruplani tagħhom għal aktar minn 20 siegħa sakemm ġie identifikat id-dingi li tiġi allegat li fuqhom mietu xi immigranti. L-ajruplani tal-Armata taru f'diversi titjiriet f'distanza ta' aktar minn 3600 nautiku. F'nofs tal-lejl bejn it-13 u l-14 ta' April, ajruplan tal-Forzi Armati lema ħiddingi bl-immigranti. L-Armata kkoordinat is-salvataġġ bil-infurmat vapur merkantili u żewġ dgħajjes tas-sajt li kienu l-aktar viċin. L-ajruplan baqa' jtir sa sigħat bikrin tal-14 ta' filgħodu, meta waslet lanċa tas-sajt u sabet lill-immigranti. Vapur tal-merkanzija għen lill-immigranti sabiex setu tellu fuq il-lanċa tas-sajt li mbaddaħlithom il-Libja. Wara din l-operazzjoni l-ajruplan tal-Armata niżel lura fl-ajruport ta' Malta, kważi vojt mill-fuel. Wara din l-operazzjoni, il-President tal-Aqda Repubblika, Vikjan Cremona, qalet li ma sar xejn biex jiġu salvati l-ħajjiet mill-Armata. Mela aħna meta rajna li mu qed isir xejn. Saħansitra Adrian Delija iddefenda l-aġir ta' Jason Azzopardi. Sux il-brigadier fuq net. Il-brigadier fuq net jew inkellawx soldat wieħed jew tnejn jew 100 illi jagħmlu ħażin, għala ma tinvestigahomx. F'ġimgħa l-Armata kkoordinat it-tiftix u s-salvataġġ ta' 5 każi ta' dgħajjes b'immigranti fejn il-Patrol Boat P-52 salvat iktar minn 60 immigrant.